Seba' huma l-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna biex bekk it-total ta' każi f'Malta u Għawdex tela għal 553. Dawn il-każi ħarġu minn 1429 test li saru fl-aħħar 24 siegħa. Fost dawn hemm żewġ persuni li jaħdmu fi ħwienet li fetħu meta tħabbar l-aħħar rilass ta' miżuri. Aħna il-miżuri tagħna huma dejjem tal-protezzjoni tal-popolazzjoni kollha għaliex lan tagħna huwa li dejjem inżommu l-firxa ta' dan il-virus kemm jista' jkun baxxa. Waqt il-buletin mediku indirizzat mill-professur Charmaine Gawci, Superintendent tas-Saħħa Pubblika, tħabbar li 4 persuni fiequ biex it-total issa jimmarka 454. U għalhekk aħna rridu l-kooperazzjoni ta' kulħadd. Il-fatt li jkollok nies li huma b'saħħithom u għandhom inqas ċans li huma jistgħu jkollhom komplikazzjonijiet jekk jimirdu ma jfissirx li dawn m'għandhomx jieħdu l-miżuri għaliex huma jistgħu jkunu l-persuni li taqgħu ma' nies li huma vulnerabbli. Għalhekk aħna rridu nkomplu nżommu dawn il-miżuri ta' protezzjoni sal-bidu sal-aħħar. Bekk il-każi attivi f'Malta u Għawdex huma 93, minnhom 4 jinsabu rikoverati fl-isptar Boffa, 6 fl-isptar St. Thomas, 3 fl-isptar Karen Grek u persuna fl-isptar Mater Dei. Flimkien irnexxilna nikkontrollaw is-sitwazzjoni li nżommu r-rati ta' każijiet li huma baxxi u jina perżwaza li bil-kooperazzjoni ta' kulħadd u anka li l-pubbliku Malti kompli jsegwi dawn il-miżuri ta' prevenzjoni aħna nżommu dis-sitwazzjoni fi stadju li tkun kontrollabbli. Waqt li kienet qed twieġeb xi mistoqsijiet, Prof Gawci stqarret li kulħadd għandu jsegwi l-miżuri li tpoġġew mill-awtoritajiet tas-saħħa għaliex min-naħa tal-awtoritajiet tas-saħħa xejn ma nbidel u l-appelli tas-Superintendent tas-Saħħa baqgħu l-istess. Nafu li l-virus għadu qiegħed jinfirex minn persuna għall-oħra u allura għalhekk dawn il-mezzi jridu jibqgħu hemmhekk. Is-sitwazzjoni tal-virus kif kien jinfirex xa ftit ġimgħat ilu sa s-sitwazzjoni ta' kif jinfirex il-virus illum huwa l-istess ma nbidel xejn. Kien Kutajar, Net News.